Il-ktieb huwa kontinwazzjoni ta' ktieb ieħor li nkiteb kważi 20 sena ilu fejn qed nagħmel l-awtobiografija tiegħi. L-ewwel volum kien jismu Confessions of a European Maltese, maħsuba tal-apposta biex juri li l-istqarrija, l-awtobiografija jeta' wieħed li huwa l-ewwel qed Malti. Mbagħad huwa Malti mill-Ewropa. U mbagħad ikompli the middle years tal-ktieb biex effettivament kif għadlek jitlaq fis-sena 75 sa s-sena 92 li nqishom bħala snin tan-nofs tal-awtobiografija u tal-ħajja tiegħi. Meta qed tikteb mod aktar wiesa' u ġenerali dwar il-ħajja tiegħek, ċerta diskrezzjoni u prudenza evidentement. Trid tagħti l-fatti kollha li kienu qegħdin joħolqu l-ambjent personali tiegħek, l-idejat personali tiegħek, l-affezzjonijiet personali tiegħek u anki l-aspirazzjoni.